Meta politiċi jifrodaw fondi Ewropej ikun hemm konsegwenzi koroħ, mhux biss għall-kredibilità tagħhom u tal-partit li jirrappreżentaw, hekk jiġdu l-esperjenzi ta' politiċi barranin bħal Marine Le Pen. Awtoritajiet f'Pariġi ffetħu investigazzjoni fil-konfront tal-Front Nazzjonali tagħha. L-akkuża hi li Le Pen qabdet żewġ assistenti għamlu xogħol mhux relatat mal-Parlament waqt li kienu mħallsa mill-Unjoni Ewropea. Riżultat ta' dan il-partit ta' Le Pen qed jiffaċċja skrutinju kemm fi Franza kif ukoll fi Brussell u l-Parlament Ewropew irid lura 339,000 euro minn Le Pen bħala parti minn investigazzjoni tal-Olaf, l-Assisa Ewropea kontra l-frodi. Ashley Motin stabħati u nata sentenza ta' 5 snin ħabs wara li juża fondi pubbliċi Ewropej biex ħallas kontijiet personali u self fuq proprjetà. Biex ma nsemmux lil Lara Comi, Viċi President tal-Partit Popolari Ewropew u membru parlamentari Ewropew, ħabiba ħafna ta' Simon Busuttil u David Casa li hija fost numru ta' MEPs maqbuda fi skandlu ta' ħlasijiet tant li issa trid trot lura 126,000 euro. Comi ħadmet lill-omma bħala assistent parlamentari tagħha, xi ħaġa li tmur kontra r-regoli tal-Parlament Ewropew. Nathan Gill mill-UKIP li qed ikun investigat għax uża fondi Ewropej għal attivitajiet politiċi domestiċi. Fl-2012, membri Europarlamentari tal-UKIP kienu ordnati jħallsu lura madwar 43,000 euro tal jużaw flus l-Ewropa biex ħallsu ħaddiema tal-partit. U fl-isfond ta' dan kollu li hemm l-akkużi fil-konfront tal-Partit Nazzjonalista. Għax il-Partit Nazzjonalista ta' Simon Busuttil qed jikser ir-regoli tal-Parlament Ewropew ukoll. Bl-MPs nazzjonalisti għaddu l-flus li jingħataw għall-uffiċini f'Malta dirett lid-dar ċentrali. Quddiem dan kollu, Simon Busuttil ma laqax l-isfida ta' Joseph Muscat biex imur quddiem l-istituzzjonijiet Ewropej u jnaddaf ismu dwar l-aħħar skandlu li ħareġ lill-Partit Nazzjonalista. Imkejjen fil-Partit Nazzjonalista spjegaw kif waħda mill-affarijiet li tbeżża lil Busuttil l-istituzzjonijiet Ewropej jitolbu il-flus lura. Għaliex jekk ikun il-każ li jintalbu l-flus lura l-Partit Nazzjonalista m'għandux minn fejn qed jihom. L-istess bħalma ma kellux minn fejn jagħti lura lil tad-DB anke jekk sejħilhom flus maħmuġin.